Nilqakom mill-ġdid għal 10 episodju mis-sensiela Etimoloġija, il-programm li matulu qed nesploraw il-ġrajja wara l-kelma. Bħal-ġimgħat li għaddew għandna programm mimli daqs bajda u se niltaqgħu u nesploraw kelma u idjoma li nużaw ta' kuljum fil-ħajja tagħna. Tlaqna minnu fih biex nesploraw il-ġrajja wara l-ewwel kelma. Il-kelma li se nesploraw illum hija bojkott. Kulħadd jaf x'jiġifieri. Irtirar minn relazzjonijiet soċjali jew kummerċjali ma' xi pajjiż, organizzazzjoni jew persuna bħala kastik jew inkella bħala protesta. Fi kliem sempliċi, meta tagħmel protesta jew inkella kif ngħidu llum meta tagħmel strike. Ħadniha direttament mill-Ingliż u hija kelma eponimika. Dan xi jfisser? Eponimika jiġifieri kelma, f'dan il-każ nom, li tirreferi għall-isem ta' persuna. Fil-fatt, boycott tirreferi għal kaptan Charles C. Boycott li għex bejn l-1832 u l-1897. Dan kien aġent Irlandiż tal-artijiet. Fi kliem sempliċi, dan kien jikkontrolla ċertu aspetti li għandhom x'jaqsmu mal-artijiet, bħal pereżempju il-ġbir tal-qbiela tal-art. Mhux l-ewwel darba li xellifa mal-bdiewa u kienu jipprotestawlu u ma jagħmlux dak li jitlobhom jew inkella jordnalhom. Kieku llum aħna ngħidu jagħmlulu bojkott. Fil-fatt saret protesta kontrih fl-1880 mill-Irish Land League f'tentattiv biex jitnaqqas il-ħlas tal-qbiela tal-artijiet. Din il-mossa kienet tintuża minn din l-organizzazzjoni kontra kull min kien ikun ostili għaliha. Eventwalment minn din il-protesta li għamlet ftit tal-ħoss mhux ħażin, l-isem ta' dan il-kaptan beda jkun applikat ma' azzjoni ta' protesta uffiċjali. Bdiet tintuża dejjem aktar u eventwalment waslet ukoll għandna l-Maltin malli l-Ingliżi bdew jitħaltu mal-Maltin. Iżda aktar interessanti minn hekk huwa dak li ġara fil-lingwa Maltija u li jkompli jikkonferma dak li jiena ngħidu tista' tgħid f'kull programm, jiġifieri kemm il-lingwa hija ħajja u tiżviluppa. Iżda dwar dan u kif il-Malti jagħmel tiegħu din il-kelma, se nħallu jispjegalna aħjar lil Professur Charles Briffa li f'dan il-qasam huwa espert u awtorità. Boycott huwa terminu eponimiku sewa għax ġej minn isem. L-isem tal-kaptan Charles C. Boycott illi kien jieħu ħsieb biex jikkontrolla sewa ċerti aspetti ta' fejn kienet tidħol il-qbiela tal-art, pereżempju, u l-bdiewa kultant kien ixellifa magħhom u kienu jirrabjaw u kienu jipprotestawlu u allura ma jagħmlux dak li jgħidu. Illum aħna ngħidu jibbojkottjawh. Sewa u t-terminu minn hemm ġie għaliex l-isem imbagħad beda jiġi applikat mal-azzjoni ta' protesta kontra xi ħaġa li tkun uffiċjali, bħal meta jkollok qisu strike u x'hekk. U allura inti jkollok xi ħaġa li żomm u ma tagħmilx tibbojkottja. Ara, mbagħad aħna x'għamilna? Għamilna il-verb. Mela l-ewwel daħal in-nom mill-isem kif kien qiegħed fl-Ingliż. U fl-Ingliż ukoll hemm il-verb to boycott u x'hekk. U mbagħad aħna għamilna il-verb tagħna tajnieh is-sura semitika nibbojkottja, tibbojkottja, jibbojkottja, bojkottjat, alright? Eccetera. Għandek il-konġugazzjoni kollha tal-verbi tagħna, ġifieri biex iktar u iktar isir tagħna. U hawnhekk huwa punt interessanti għaliex dak li aħna nieħdu minn lingwi oħrajn, dak
isir tagħna appena aħna intuħ il-libsa grammatikali tagħna. Aħjar minflok grammatikali ngħid il-libsa morfoloġika tagħna, issa dana mhux jien qed ngħidu, dana qed nirrepeti x'qal mit-sena ilu minn għalija fl-1923 Nino Cremona. Dik il-ħabta Nino Cremona kienet jiddefendi l-kliem li kien dieħel mit-Taljan għax kien hemm ħafna bdew jgħidu tinfarku l-Malti. U dak qallhom la dak il-kliem daħal fosthom jikkwota l-kelma avukat, pereżempju, immaġina llum mingħajr il-kelma avukat. La dak il-kliem daħal u tajnieh il-libsa tagħna aħna mela dak sar tagħna. Ftemna? U qed ngħid l-istess hawnhekk għal bojkot, il-bojkotja, il-bojkot ara intuh anke prefiss l-artiklu il-bojkot. Mill-Ingliż se nerġgħu immorru lura ħafna fi żmien u se nerġgħu nagħmlu referenza għall-element semitiku li jibqa' il-bażi tal-lingwa tagħna. Kif rajna fi programmi li għaddew, ħafna mill-idjomi u l-espressjonijiet li nużaw ta' kuljum isibu l-eruq tagħhom fl-Arbi. Huwa kliem li daħal fil-Maltin żmien ilu u għadu magħna sal-lum il-ġurnata u minkejja li għaddew mijiet ta' snin għadu jaqdina tajjeb ħafna. Ħafna drabi komplejna niżviluppawha u minnu missirijietna ħolqu wkoll idjomi ibbażati fuq dak li raw u li nnutaw. L-idjoma li se nitkellmu dwarha f'dan it-tieni parti tal-programm hija madjul. Nużawha ta' spiss. Niggustawhom li tfal li jkunu mġenna wara l-ġenituri tagħhom u ngħidu dejjem madjul ommu dak it-tifel jew inkella dejjem madjul missiera dik it-tifla, jiġifieri imqabbad magħhom jew iffissat fuqhom. Mhux għat-tfal biss nużawha, nistgħu nużawha wkoll għal xi żewġ taħwa jew inkella żewġ persuni li jkunu ħbieb u tarhom meta tarhom dejjem ikunu ma' xulxin. Ngħidu dejjem madjul xulxin dawk it-tnejn. Nużawha, iżda mhux żgur nafu xi tfisser u hawnhekk jidħol il-programm etimoloġija. Għal darb'oħra se jħodna għall-oriġini ta' dawn l-idjomi. Id-djul fl-espressjoni madjul ommu, pereżempju, huwa il-plural ta' dejl li fl-Arbi tista' tfisser żewġ affarijiet. Dejl tista' tfisser demp jew il-parti ta' wara ta' annimal, iżda tfisser ukoll il-parti ta' isfel ta' libsa, jiġifieri biex niftehmu il-parti tal-keffa. In-nota fit-triq, meta xi tifel jew tifla jkunu mixjin ma' ġenb ommhom. Ikunu jew imqabdin ma' saqajja u jaslu sal-parti ta' isfel tal-libsa biss, jew inkella mexxin eżatt warajha, kważi imkaħla magħha u alla ħares taħrabilhom xi ftit. Inħallu lil professur Martin Zammit jispjegalna aħjar dwar dan. Madjul ommu qed ngħidu nafu x'iridu ngħidu, dak it-tifel dik it-tifla dejjem ommu ma tħalliha qatt, imdendel magħha mdendla magħha, imma x'inhu ma da djul? Għax imbagħad x'inhu da id-djul huwa il-plural ta' dejl li fl-Arbi tista' tfisser jew demp ta' annimal, jew nkella l-parti ta' wara ta' annimal, jew nkella l-parti ta' isfel ta' libsa, pereżempju naħa tal-keffa. U fil-fatt jekk timmaġina xejn tfal żgħar dejjem ommhom fejn ikunu imqabdin ma' saqajja, imqabdin viċin tal-keffa, naħa ta' wara tommhom, taf kif hemm huwa d-dejl, naħa t'isfel tal-libsa tal-omm, forsi daqsxejn anke naħa ta' wara tagħha x'ma jlaħqux meta timxi. Hemm dik l-idea mad-demb tommhom kważi, ma' demba. U ma sbieħ daw għaliex forsi bla dubju kien hemm żmien meta daw il-kliem jien naħseb daw kliem kien jifhmuhom il-Maltin antiki, ġifa kien jifhimha il-Malti, imma mbagħad ma' żmien il-kelma tintilef u tidħol oħra floka.
Ġifieri forsi kien hemm żmien meta kienu jifhmu eżattament anke t-tifsira litterali ta' djul u dejl u ġifa u sikka. Imma ma tistax tipprova, tista' tiċċekkja tara ftit id-dizzjonarji antiki x'jagħtu daw il-kliem. Tifhem jekk jagħtuhom. Wieħed jaqbad id-dizzjonarji antiki jibda b'teżan pereżempju, u jgħid ħansiba dejl, djul, ħansiba sikka, ħansiba ġifa u jekk insiba, kif se jtieli? Jekk itieli tajba, hemm iċ-ċans li sa dak iż-żmien meta nkiteb il-Maltin kienu għadhom jifhmu l-kelma ġifa. Fimt kienu għadhom jifhmu l-kelma dawn li semmejna. U b'dik l-ispjega interessanti niġu fit-tmiem l-10 programm mis-sensiela Etimoloġija. Nittama li l-informazzjoni qed issibuha utli u anke qed tgħinkom tapprezzaw aktar il-ġmiel tal-lingwa tagħna. Aħna niltaqgħu bħallum ġimgħa fejn se nkomplu flimkien nesploraw l-etimoloġija wara l-kelma. Saħħit. Tasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija daqet mota l-Ave Marija tlet kittarri jintuna mal-ħemda il-ġmil